Irridu nibatu sinjal ċar li l-komunità internazzjonali verament trid tindirizza l-kwistjoni tat-tibdil fil-klima. Meta kienet jindirizza it-19 sessjoni tal-konferenza tal-Ġnus Magħquda dwar it-tibdil fil-klima fi Varsavja, il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli, l-Ambjent u tibdil fil-klima Leo Brincat fakkar kif din is-sena jaħbad il-25 anniversarju minn mindu pajjiżna permezz ta' riżoluzzjoni irnexxielu jpoġġi fuq l-aġenda tal-Ġnus Magħquda il-kwistjoni tat-tibdil fil-klima. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Brincat qal li l-pajjiżi kollha jridu jikkommettu ruhom sabiex sal-2015 jaslu għal ftehim li jorbot legalment lil pajjiżi kollha fih dan il-Ġnus Magħquda sabiex tiġi assigurata tmexxija tajba f'qasam li huwa ta' teddida għall bniedem. Il-punt li għamilt fid-diskors tiegħu hija li ma nistgħux nistennew traċedji bħal tal-Filippini biex il-kol kemm aħna nqumu minn NASA. Naqbel ħafna mal-pożizzjoni tal-Unjoni Ewropea illi l-isfida qudiemna għandha wkoll dimensjoni ekonomika. U rridu nkunu koraġġużi biżżejjed illi sfida nħarsu liha bħala opportunità u mhux biss bħala teddida. U għalhekk jiena sħaqt fil-intervent tiegħi illi hemm bżonn tliet affarijiet: ftehim li jorbot, ftehim li jista' jitwettaq u li nuru s-solidarjetà bil-fatti u mhux bil-kliem firabis. Il-Ministru Leo Brincat irrefera wkoll għal traċedji umani li kellna tul din is-sena fil-Mediterran marbuta mal-immigrazzjoni. Qal li hemm il-biża' li dawn ikomplu jikbru minħabba li t-tibdil fil-klima jaffettwa fuq skala akbar l-aktar reġjuni vulnerabbli. Il-Ministru Leo Brincat reġa' tenna l-impenn tal-Gvern Malti għal żvilupp sostenibbli. Qal li Malta tirrikonoxxi li ċ-ċavetta għall-azzjoni fuq il-klima hija li jkun hemm tmexxija aħjar u li tinħoloq sinerġija bejn is-setturi kollha. Spjega li Malta bħal mamlu stati membri oħra diġà bdiet timplementa l-obbligi li għandha tnaqqis fl-emissjonijiet serra skont l-emendi tal-Protokoll ta' Kyoto. Qal li l-Gvern Malti huwa kommess li jaqleb għal sorsi ta' enerġija nadifa u li preżentament għaddejja il-proċess biex titfassal strateġija dwar l-ekonomija ħadra. Intant il-Ministru Leo Brincat kienu ukoll mistieden mill-Kummissjoni Ewropea u mill-Unjoni għall-Mediterran bħala l-uniku Ministru mill-Unjoni Ewropea sabiex jindirizza seminar dwar l-isfidi għat-tibdil fil-klima fil-Mediterran u l-rwol tal-Unjoni għall-Mediterran f'dan il-kuntest. Fi Varsavja l-Ministru Leo Brincat kellu wkoll numru ta' taħdidiet bilaterali ma' kapijiet ta' diversi delegazzjonijiet governattivi u indirizza wkoll laqgħa tal-Ministri responsabbli mit-tibdil fil-klima fl-Unjoni Ewropea.